l-lum li l-Kristu. Kristu wenna nilqo li l-salibek biex inkunu li dejn tijek, il-qalb tijek, illi ħobbu li l-bnedmin. Nibqaw tilejn il-fuq, winkantaw fl-imkien. Kohom beraħ għal-Kristu, u jaraf xem ġewa kull bniedem, iftu qalbkom mingħajr biża' fil-texil għallum li l-Kristu. Nibqaw tilejn, nsibu postna fuq quddiem, nibqaw tilejn. Numru 1 minn fuq karti s-sofor. Biex bħalu naqdu li l-bniedem. Nqumu bil-wief għatfall minn kantaw fl-imkien. Beraħ għal-Kristu u jaraf xem ġewa kull bniedem, jiftu qalbkom mingħajr biża' fit-texil għallum li l-Kristu. Jew nilqoh, ejjew nilqoh, ejjew. Innumu bil-wieqfa minn għadu ma sabx post qudiem il-kappella tas-sagrament hawn diversi siġġijiet. Ninġabru ħalli issa nibdew flimkien l-Ewkaristija. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intlilna l-bnedmin, tajtna eżempju ta' umiltà meta rid li s-Salvatur tagħna jsir bniedem bħalna u jieħu l-mewt tas-salib. Fil-ħnina tiegħek atina li s-sabar tiegħu ikun ta' talim għalina u li jistħoqilna nissieħbu miegħu fil-qawmina l-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Sidi l-mulej ta' nilsin ta' wieħed jitgħallem biex naraf ngħin lill-għajjiem b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjimli l-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbistx rasi, ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jnitfuli l-ħiti, ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jenni, għalhekk ma nitħawwaċ, għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf li ma jkollix mniex nistħi. Il-kelma tal-mulej. Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Flimkien? Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Daw kollha li jarawni jitku biha,
jajbuni ħarku rasom u jgħidu fidejn il-mulejn telaħa jeħilsu ħaj salvahu la bihi taxxa. Flimkien? Alla tiegħi għaliex tlaqtni, ara l-klib daru miegħi, ġema ta' nies ħżina trosni, taqbu l-idejja u riġlejja, nista' notadmi kollu. Flimkien? Alla tiegħi għali ħwejġi qasmu bejnietom għall-libsa tiegħi jaqtow ix-xorti imma intmu lejla titbieħeġ għajnuna tiegħi fit-texenni. Flimkien? Alla tiegħi għaliex tlatni, inxandar ismek lil-ħuti f'nofs il-ġeman faħrek, faħru l-mulej intom li għandkom il-biża tiegħu, sebħu intom il-kollu li Ġakob, ibżaw minnu intom il-koll nisel ta' Izrael. Flimkien? Alla tiegħi għaliex tlatni, alla tiegħi għaliex tlatni. Qarri mill-littra ta' San Paolo Apostlu lill-Filippin. Ġesu Kristu li qatt li kellu n-natura ta' Alla ma qatx fit-tex tiegħu li hu daqs Alla. Iżda xejjen li nnifsu billi ħan natura tal-sir. Sar jiġbaħ li bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken li nnifsu billi qobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla llieħ ma' smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art il-ħlejjaq kollha jinżlu għall-rkub tejhom. U kull isien jistqar Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej. Glorja tifħil lilek Kristu. Umu bil-wifqa. Gloria utifi lilek Kristu. Il-passjoni ta' Siedna Ġesu Kristu skont San Mark noqogħdu bil-qiegħda. Kien għad baqa jumejn għallejt għall-azmi u l-assassini l-kbar u l-kittiba dew ifittxu kif jaqbdu l-Ġesu bil-qerq ta' moħħhom u jagħtuh il-mewt għax bdew jgħidu mhux fil-festa
li ma tqumx xi rewwixta fil-poplu. Ġesu kien qiegħed jiekol għand xmun il-Lebruz f'Betanja. Daħlet mara b'vażett tal-alabastru biż-żejt ifuħ ta' nar tpur. Jiswa ħafna. Kisret on il-vażett u ferret iż-żejt fuq ras Ġesu. U kien hemm xi wħud li bdew jitmaħsnu bejniethom u jgħidu: Dal-ħala kollu ta' fwieħa għalfejn. Dil-fwieħa setet iġġib aktar minn 300 dinar u jingħataw lill-foqra. U bdew jeħduha magħha, imma Ġesu qal: ħalluha, għala qegħdin iddejquha. Ħaġa tajba għamlet miegħi, il-foqra ssibuhom dejjem magħkom u tistgħu tenuhom kull meta tridu. Imma lili mhux dejjem se ssibuni magħkom, hija għamlet li setet, dil-kitli ġismi bil-fwieħa għaddifna minn qabel. Tassew ngħidilkom li kull fejn jixxandar l-Evanġelju fid-dinja kollha li għamlet din jingħatu ukoll b'tifkira tagħha. Imbagħad Ġuda l-Iskarjota wieħed mit-12 barant il-qassisin il-kbar biex jagħtuhom il-Ġesu f'idejhom. Għal din l-aħbar ferħu ħafna u għeduh li jagħtuh xi flus. U beda jfittex il-waqt tajjeb biex jagħtihom il-Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-Għażmi, meta kienu jissagrifikaw il-ħaruf tal-Għid, id-dixxipli tiegħu qalulu: Fejn tridna mmorru nħejju biex tiekol l-ikla tal-Għid? Imbagħad u bagħad tnejn id-dixxipli tiegħu u qalilhom: Morru l-belt u tiltaqgħu ma' raġel li Ġorġ arra ilma. Morru warajh u wejdu l-sit id-dar ta' fejn taraw dieħel. Għallek li mallim, fejn hi l-kamra tiegħi li fiha nista' nikol l-ikla tal-Għid mad-dixxiepli tiegħi? U hu jurikom kamra kbira fuq, mamra u lesta. Ħejjulna hemmhekk. U d-dixxiepli marru u daħlu fil-belt u sabu kollox kif kien qalilhom hu. U ħejjew l-ikla tal-Għid. Għal ħin ta' filgħaxija Ġesu ġemma' 12 u kif kienu fuq il-mejda jieklu qal: Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini, wieħed li qiegħed jiekol miegħi. Huma bdew isewdu qalbhom u wieħed wara ieħor saqsewh: Jaqgħu jien? qalilhom: Wieħed mit-12 li qiegħed ibil il-ħobs fi platt wieħed miegħi. Għax bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz jew bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Huma jieklu ħobs f'idejh. Qal il-barka, qasmu, newilulhom u qal: Ħudu, dan hu ġismi. Imbagħad ħal kalċi f'idejh, ratt il-ħajr u newilulhom. U l-koll xorbu minnu u qalilhom: Dan huwa demmi, id-dem tal-patt li jixxerret tal-ħafna. Tassew ngħidilkom li ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob inbi ġdid fis-saltna ta' Alla. Imbagħad kantaw is-salmi u ħarġu l-ellole taż-żebbuġ. U Ġesu qalilhom: Il-koll se titħawdu għax hu miktub, nidrob ir-raj u n-naċ jitferxu. Imma wara li nqum mill-mewt, immur il-Galilija qabilkom. Qallu Pietru: Ukoll jekk jitfixkel kulħadd, jiena ma nitfixkilx. Qallu Ġesu: Tassew ngħidlek li llum dal-lejl stess qabel ma s-serdok ikun idden darbtejn, int tkun ġaġħatni 3 darbiet. Iżda Pietru tenna bil-qawwa kollu: Le ma niġħdekx, anqas jekk ikolli mmut miegħek. U l-oħrajn ukoll kollha qalu l-istess. Waslu f'qasam jismu Ġetsemani u qal lid-dixxiepli tiegħu: Oqogħdu bil-qiegħda hawn sakemm nitlob. U ħamijaw il-Pietru l-ġagbu u l-Ġwanni u bdew jaħkmuh il-biża u d-dwejja. Qalilhom: Inħossni mnikket tal-mewt, ibqgħu hawn u issru. Mexa kemm xejn il-qudiem, jinxteħed fl-art u talab li jekk jista' jkun titwarrab minnu dik is-sija u qal: Abba, missier, kollox jista' jkun għalik, biet minni dan il-kalċi, iżda mhux li rrid jien, imma li trid int. Ġeħdejhom u sabhom barqdin u qal il-Pietru: Xmun rieqet ma flaħx tisar sija waħda, isru jitolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva jrid, imma il-ġisem dajjef. U reġa' marru tenna l-istess talba. Mill-ġdid ġew għal darba oħra sabhom reqdin għax għajnejhom kienu tqal binas u ma rfux x'jaqbdu jgħidulu. Ġie għat-tielet darba u qalilhom: Torqdu issa u tistrieħu
biżejjed, is-sija waslet. Araw li bin il-bniedem se jkun moti f'idejn il-midinbin. Umu, ejjew immorru, ara, dak li se jitradini u fil-qrib. Minnu fih kien għadu jitkellem wasal Ġuda wieħed mit-12 b'ġeman jismijaw, armati bis-sjuf fil-bsaten, mibewta mill-assassini l-kbar u mill-kittieba u x-xjuħ. Issa, dak li kien se jittradeħ kien tom sinjal minn qabel u qalilhom Dak li mbusu huwa jien, aqbduh u morru bih ma' sess tajjeb. Malli mbagħad wasal baqa' sejjer fuq u qallu Rabbi, u biesu. Huma widdew dejjem fuq u qabduh. Imma wieħed minn dawk ta' madwaru siret is-sejf u ta' daqqa bija il-qaddej tal-qasis il-kbir u qatalu bidintu. Ġesu dar fuqhom u qalilhom Jiskom ħriġtu għal xi ħalliel, armati bis-sjuf fil-bsaten biex taqbdu lili. Jien kuljum kont inkun fostkom fit-tempju nagħallem u ma żammejtunix. Imma dan kollu ġara biex isseħħ l-iskrittura. Imbagħad id-dixxipli tiegħu kollha telqu u ħarbu. Wieħed żagħżugħ mar warajh imgeżwer bliżar biss fuq xejn u qabduh. Imut telqilhom il-liżar f'idejhom u ħaraperi. Ħadu lil Ġesu għand il-qasis il-kbir u nġabru l-qasasini l-kbar kollha u x-xjuħ u l-kittieba. Pietru kien baqa' mixi warajh mill-bogħod sa ġol palazz tal-qasis il-kbir u għad bil-qiegħda mal-qaddejja ħdejn in-nar għasħana. Il-qasasini l-kbar u s-Sinedriju kollu bdew ifittxu xhieda kontra Ġesu biex jagħtuh il-mewt u ma sabux. Tassew li kien hemm ħafna li xiedu bil-qerq kontra tiegħu, imma x-xhieda tagħhom ma kinix taqbel. Imbagħad qamu xi ħud jagħtu xhieda qarrieqa kontra tiegħu u qalu aħna smajnieh jgħid, jiena nħott dan it-tempju mibni bl-idejn u fi 3 ijiem nibni ieħor li ma jkunx mibni bl-idejn. Imbagħad ix-xhieda tagħhom anqas f'dan ma kienet taqbel. Il-qasis il-kbir qam f'nofs il-ġemgħa u saqsa lil Ġesu xejn ma twieġeb, x'inhuma jiġdu dawn kontra tiegħek? iżdu baqa' sieket u ma wieġeb xejn. Mill-ġdid il-qasis il-kbir saqsih u qallu Int il-Messija bin l-imbirek? Ġesu wieġbu. Jiena u intom attaraw li l-bin il-bniedem bil-qiegħda n-naħħa tal-lemin tal-qawwa u ġej fuq isħab tas-sema. Imbagħad il-qasis il-kbir ċarrat lil bies ta' fuq u qal Xi ħtieġa għandna iżjed ta' xhieda? Id-dawwa smajtuha, x'jidrilkom? u kollha qatewielu li kien ħaqqu l-mewt. Imbagħad xi ħud bdew jabsqulu fuqu, għattewlu wiċċu, bdew jagħtuh bil-pon u jgħidulu. Aqta' min? U l-qaddejja bdew jagħtuh bil-ħarta. Waqt li Pietru kien isfel ġewwa mid-daħla tal-palazz, ġiet waħda qaddejja tal-qasis il-kbir. Kif rat il-Pietru qiegħed għasħana, waħdet għajnejha fuqu u qaltlu Int ukoll kont ma' Ġesu ta' Nażaret? immu ċaħat u qal Ma nafx minix nifhem x'inti tajt. u ħareġ il-barra fid-daħla tal-palazz u s-serduk id-den. Il-qaddejja qratu, reġgħet bdiet tgħid il dawk li kienu hemm. Dan wieħed minnhom. U mill-ġdid ċaħat wara ftit dawk li kienu ħdejh reġgħu qalu lil Pietru. Tassew int wieħed minnhom għax int ukoll mill-Galilija. Imbagħad qabad jisħed lilu nnifsu u jaħlef Jien ma nafux lil dan il-bniedem li qegħdin issemmew. minnu fih is-serduk id-den għat-tieni darba. Pietru ftakar fil-kelma li kien qallu Ġesu. Qabel ma s-serduk jiddi darbtejn, inti ċħadni 3 darbiet u nfexx jibki. Fil-għodu kmieni, l-qassasini l-kbar iltaqgħu malajr ma' xjuħ mal-kittieba u ma' s-Sinedriju kollu biex jiftemu bejniethom. Imbagħad rabtu l-Ġesu, ħaduh taħ f'idejn Pilatu u Pilatu saqsih Inti is-sultan tal-Lut? u wieġbu u qallu Int qiegħed tgħidu. l-qassasini l-kbar bdew jaqilgħu ħafna akkużi kontra tiegħu, iżda Pilatu reġa' saqsih Ma twieġeb xejn. Ara kemm akkużi qegħdin iġibu kontra tiegħek. imma Ġesu ma wieġeb xejn iżjed, hekk li Pilatu baqa' mistaġeb.
F'nar ta' festa kien jitilqgħu wieħed ħabsi li kienu jitolbu huma. Issa fil-ħabs kien hemm wieħed jismu Barabba, arrestat flimkien max-xewwiexa li fir-rewwiex ta' kienu qatlu l xi ħadd. In-nies telgħu u bdew jitolbuh jagħmel kif kien jagħmilhom dejjem. Qabet Pilatu qalilhom: Tridux nitilqilkom is-sultan tal-Lut. Għax huwa għaraf tajjeb il-qasisin il-kbar kienu taw il-Ġesu fidejh minħabba lejra. Iżda l-qasisin il-kbar bdew ixewxu n-nies li aħjar jitilqhom il-Barabba. Pilatu rġa' saqsihom qalilhom: U x'nagħmel imbagħad b'dak li jintom issejħulu is-sultan tal-Lut? Iżdu ma nfixxew jgħidu mill-ġdid. Salbu. Qalilhom Pilatu. Imma x'għamel ħażin? U ma aktar bdew jgħidu. Salbu. Pilatu mbagħad biex joġob in-nies telqilhom il-Barabba u lil Ġesu wara li ta' is-swat tawlhom biex isalbuh. Is-suldat għadhom magħhom ġewwa fil-palazz, jiġifieri l-pretorju, u sejħu r-riġiment kollu. Libsuh il-bisaħ marskur, iqgħdulu fuq rasu kuruna minn suġa bix-xewk u bdew iselmulu. Islem għalik, sultan tal-Lut. U qabdi għatuh b'qasba fuq rasu, jobsqulu fuqu u jilwu l-ktejhom qudiemu biex jagħtuh qima. Imbagħad wara li għaddewh biż-żufjett, neżżewlu l-ilbis aħmar u xeddewlu ħwejġu. Inqumu bil-wieqfa. U ħaduh il-barra biex isalbuh. Kien għaddej wieħed xmu minn Ċirene, missier Xandru u Rufu, ġej lura mir-Raba u ġalluh jerfalu s-salib. U wasluh f'post jismu l-Golgota li jfisser il-qorrija u taħ jixrob inbit imħallat bil-mirra, imma hu ma rridx jieħu minnu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tellewhom bix-xorti, ħallu kull wieħed jieħu li jmissu. Kienet it-tielet sija x'insalbuh. Il-kidba li tul il-ħtija tal-kundanna tiegħu kienet tgħid hekk: is-Sultan tal-Lut. Miegħu salbu wkoll żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xellug. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħajruh, iċaqilqu rashom u jgħidu: Għajb għalik, int li tħott it-tempju u tfittex terġa' tibnieh fi 3 ijiem. Inżel minn fuq is-salib u salva lilek innifsek. Hekk ukoll il-qasisin il-kbar bdew jiddieħku beħ bejniethom u jgħidu mal-kittieba: Salva oħrajn, lilu innifsu ma jistax isalva. Ħajinżel issa l-Messija, is-Sultan ta' Iżrael minn fuq is-salib biex aħna naraw u nemmnu. U dawk li kienu msalbin miegħu bdew maqdruh huma wkoll. X'in saret is-6 u qed dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija. U fid-9 sija Ġesu għajat bleħen qawwi: Eloi, Eloi, lema sabaktani. Li jfisser: Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. X'in uħud minn dawk li kienu hemm kif semgħu qalu ara Ara. Sejjaħ lill-Elija. U mar wieħed jiġri xappa b'sponża bl-inbit qares, waħħala f'tarf ta' qasba u taħ jixrob fil-waqt li qal: Stennew, ħanaraw jiġi Elija iniżlu. Imma Ġesu għajat għajta kbira u rat ruħu. Ninżlu għarkubtejna fis-skiet. U l-portiera tas-santwarju ċartet fi 2 minn fuq s'isfel. Iċ-ċenturjun li kien wieqaf biswitu meta raħ jgħajat u mutek qal: Dan il-bniedem kien tassew bin Alla. Kien hemm ukoll xi nisa jħarsu mill-bogħod fosthom Marija ta' Magdala, Marija Ġakbu Żejr u Ġosè u Salomi. Dan meta Ġesu kien fil-Galilea kienu jmorru miegħu u jaqduh. Kien hemm ukoll bosta oħrajn li kienu telgħu Ġerusalemm miegħu. Kien ġa sar fil-għaxija
U billi kien jum it-tħejjija ġifieri lejliet is-Sibt, Giuseppi minn Arimatea, membru magħruf tal-Kunsill li hu wkoll kien jistenna s-salta ta' Alla, għamel il-ħila. Daħal quddiem Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu staġeb li kien ġamiet, bata ċ-ċenturjun u saqsih jekk kienx ilu li miet. Meta mbagħad sar jaf minn għand iċ-ċenturjun tal-ġisem ta' Ġesu lil Giuseppi. U dax tara li żar tal-għażel, niżel il-Ġesu mis-salib, keflu fil-liżar u qiegħdu f'qabar imħaffer fil-blat. Imbagħad gerbeb ġebla fid-daħla tal-qabar. Marija ta' Magdala u Marija Ġosé għadu jaraw fejn qiegħed. Il-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Noqogħdu bil-qiegħda. Namlu riflessjoni qasira ħafna ta' x'diġà smajna ħafna. Però ta' min jirrifletti ftit. Interessanti dan San Mark li qrajna l-Vanġelu minnu huwa l-ewwel wieħed li kiteb fost l-Evanġelisti u allura aktarx li din kienet din is-silta li smajna l-lejl tal-għodu kienet waħda mill-ewwel biċċiet tal-Vanġelu li nkitbet qabel Mattew, Marku, Luqa u l-bqija. L-ewwel aktarx l-ewwel silt waħda mill-ewwel siltiet li nkitbet. U kieku jkollna nirriflettu ftit ninnutaw xi ħaġa stramba tas-sew li rid jgħid San Mark lill komunità tiegħu ħafna snin ilu u lilna, tafu x'irid jgħid San Mark illi dawk li kienu qrib tiegħu, dawk li suppost kienu ħbib tiegħu intimi miegħu, illi suppost baqgħu warajh, suppost raw li ma jiġrilu xejn, dawn kollha telqu. Kollha telqu. Mhux tal-li telqu, tal-li Ġuda bijew u Pietru għalli ma jafux, ċaħdu. Interessanti ħafna min kien miegħu, min kien miegħu, u din iġġalna nirriflettu ħafna lilna. Għax aħna xi ftit jew wies inħossuna ftit qrib tiegħu, inħossuna qrib ta' Ġesu. Forsi l-Knisja, katekizmu, dottrina, tqarbina, griżma. Min kien qrib tiegħu? Raġel xmum minn Ċirene li ġie mġiel jerfa' s-sajt, laqgħat ma kien iltaqa' miegħu qabel. Kien jismu Xmon bħal Xmon Pietru, imma Xmon Pietru parpar dabbar. U dak li ieħor ġimġiel jgħidilna l-Vanġelu, refa s-salib ma' Ġesu, refa s-salib ta' Ġesu. Mexa miegħu, Ġesu kien qal minnu d-disċiplu tiegħi jerfa' salibu jimxi. Ġi dan kien veru disċiplu ta' Ġesu. Xmon minn Ċirene, mingħajr ma jaf. Min kien iktar qrib tiegħu? Iż-żewġ ħallelejn? Wieħed fuq il-lemin u liħor fuq ix-xellok. Min kien iktar qrib tiegħu? Il-pagan, iċ-ċenturjon. Pagan da, qatt ma kien iltaqa' miegħu, tant li fl-aħħar jgħid dan hu liben ta' Alla, jagħmel stqarrija kbira ta' fidi. Min kien iktar qrib tiegħu? Giuseppi minn Arimatea, membru tal-Kunsill li kienu qabel kollha kontra tiegħu. U din iġġalna nirriflettu ħafna lilna. Għaliex? Għax iġġalna għax jista' jkollna l-idea forsi żbaljata lilej u lilna l-qassisejn l-ewwel ta' lilna l-ewwel. Ikollna l-idea li aħna qegħdin qrib tiegħu ta' aqoċċa, qrib tiegħu. U jekk aħna qrib tiegħu aqoċċa, wis probabbli ħanagħmlu bħal Pietru, Ġuda u l-10 l-oħra x'għamlu l-10 l-oħra. Jekk aħna minn għalina li aħna qrib tiegħu, xi niġu fis-sew inno indabru. L-10 l-oħra kollha ħarbu. Allura jien nixtieq li verament il-kol kemm aħna jien l-ewwel wieħed. Illum blajnuna ta' dan il-Vanġelu li għadna kif rajna ta' San Mark, hekk qawwi. Qed ngħidilkom l-ewwel silta aktarx tal-Vanġelu li nkitbet u tikxef din ir-realtà kollha. Allura lilna dan iġibna f'sikkitna f'postna u jidilna isma' timlix rasek li inti ġust. Ma nimlix rasi li jintajjeb. Għax jekk nimla rasi li jintajjeb li jinġust, Ġesu ikun miet fuq is-salib għal xejn.
għal xejn. Għax jien inkun tlaqt x'imkien, inkun ħrabt x'imkien. Waqt li jekk jien inħossni veru mbiet, nibda niskopri, napprezza, inkun sorpriż b'minu dan Ġesu li jħobbni mhux għax inħobbu, li jħobbni mhux għax nimxi warajh, li jħobbni għax jien imbiet, għax jien mitluf u jriedni fuq spallejh bħal dik il-ħarufa li fittex li ġera tela lawnu lem biex saba u għamel festa meta saba mal-ħbib tiegħu. Il-mulejja tina li matul din il-ġimgħa mqazza ingawdu l-imħabba b'xejn ta' Ġesu proprju għax aħna jien l-ewwel wieħed ma jistħoqilniex. Flimkien maċ-ċenturjon li qal dan tassew kien liben ta' Alla, nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, midu difnu. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja. Ġej mill-Missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Sidna Ġesu Kristu llum daħal Ġerusalem fost l-ajjat tat-tfal u tal-poplu biex jagħti bidu għall-passjoni tiegħu nissieħbu magħhom aħna wkoll. U b'ferħ kbir infaħruh u ngħidu imbierek minn ġej f'isem il-mulej flimkien imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Int lajt briedas ħie ħalejn Ġerusalem biex tbagħti u tmut għalina u hekk tidħol fil-glorja tiegħek. Wasal il-Knisja tiegħek għal ferħ tal-għid bla tmiem. Nitolbu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. You came into the world to save sinners. Bring to your kingdom all those who have faith, hope and love. We pray to the Lord. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Intajt kotra ta' grazzi lid-dinja bil-passjoni tiegħek għamel li ngħixu dejjem bl-Ispirtu li tajtna fil-magħmudija nitolbu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Inti ċekkint u bdejt sal-mewt tas-salib għamel li l-qaddejja kollha tiegħek jobdu dejjem u jżommu sieħ sal-aħħar nitolbu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Dan l-jum dini dedikat li żgħażagħ nitolbuk għaż-żgħażagħ kollha biex jibqgħu jissaħħru wara Kristu waqt li jurihom is-sigriti tal-milja fil-ħajja mewta fil-mewt glorjuża tiegħu fuq is-salib. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Mulej Ġesu Kristu għatina li niċċelebraw il-misteri tal-passjoni tiegħek biex ikollna l-maħfra ta' dnubietna. Ħalli bil-ferħ imbagħad niċċelebraw il-qawmin tiegħek mill-imwiet, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibqgħu bil-wieqfa għall-offertorju. Ejjew nresqu fuq l-artal l-offerti tal-ħobs u l-inbit biex permezz tagħhom ninaqdu ma' Ġesu ħalli jkollna l-qawwa li nimxu miegħu u ngħaddu miegħu mill-mewt għal ħajja. Inkantaw flimkien.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-passjoni ta' ibnek il-waħdini taffi issa mulej il-korla tiegħek għalina, mhux għax jistħoq ilna minħabba xi emil tajjeb tagħna, iżda bil-qawwa tal-ħnina tiegħek u ta' dan is-sagrifiċċju waħdini li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U li ma kellux ħtija, oġbu jbati għal ħatja u għal ħżiena jilqa' kundanna li ma kienx ħaqqu. Bil-mewt tiegħu ħassar il-ħtijiet tagħna u bil-qawmin tiegħu għal ħajja kiseb għalina l-ġustifikazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
u nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u mal-ministri kollha tiegħek. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-benefatturi ta' dan il-katedral, f'Joseph Azzoppardi fl-ewwel xahar mill-mewt tiegħu, f'Mario Azzoppardi u Cettina de Brincat, f'Anton Farrugia u l-erwieħ tal-familja Bela, f'Saveru Paulina Mikallef u l-familja, u Michael u Marija de Brincat. Għamil li kif huma bil-mamudija mitu fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawli tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Konxi mill-imħabba kbira li l-Missier għandu għalina, ejjew nduru lejhu bil-kliem ta' Ġesu ngħidulu: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħirsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrid fija, inti tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li aħna niċċduh, nbijawh u naħarbuh. Dan hu dak li jaħfrilna l-ħtijiet tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Nitlobkom biex issa tqarbin ngħixuh fil-ġabra għal daqstant fin-nofs ħatitla fil-lira waħda biex ikun hemm il-wisa u l-possibilità
li tinżel il-filliera l-oħra l-isfel. Dawk li jinsabu fil-ġnub tal-Knisja sejrin jiġu is-saċerdoti jaqarbnuhom fil-ġnub. Sejrin noqorbu għat qarbin, nitolbu lil Ġesu biex ma nibżewx ngħixu l-imħabba li hija biss tatina ċans li Alla jidher fina, kif der Alla fil-mewt ta' Ġesu fuq is-salib. Inkantaw flimkien.
Ħanejdu fiskiet, grazzi lil Ġesu. U nitolbu il-grazzja li nibqgħu miegħu tul din il-ġimgħa kollha. Mulej Ġesu għamel li aħna nibqgħu miegħek fis-sija tal-mewt tiegħek biex miegħek ukoll naslu għall glorja tal-qawmien. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. Issa li tqarbilna bid-don qaddis tiegħek fiċ-ċokontana mulej nitolbuk biex bħalma bil-mewt ta' ibnek tajtna t-tama tal-ħwejjeġ li nemnu, hekk ukoll bil-qawmin tiegħu għall-ħajja twassalna l-premju li lejh aħna mixja. Bi Kristu Sidna. Issa dawn il-frijej tal-palm illi ġew imbierka noħduhom magħna d-dar u fil-postijiet tax-xogħol u impoġġuhom ħdejn ix-xbija ta' Kristu msallab dan il-kurċifiss. U dan huwa sinjal li aħna l din is-sena wkoll għamilna l-ħila tagħna biex ngħixu il-misteru tas-salib glorjus ta' Kristu. Din is-siġra li tagħti l-ħajja u tagħti frott kotran fil-ħajja tagħna. Dawk li m'għandhomx iż-żebbuġ jistgħu jieħdu minn hawnhekk il-boros ħdejn il-fonti tal-Magħmudija hawnhekk biswejt il-Presbiterju. It-tfal li ġabu l-karus tal-karità tar-Randan se jirkunaw seminarista illi jilqa dawn il-karussi tagħkom. Min għadu ma ġabux iġibu għada fil-5. Għada jkollna l-aħħar darba katekizmu qabel il-waqfa tal-għid u allura tinsewx ġibuh magħkom. Dan huwa l-frott tal-karità tagħna biex nagħtuh li tfal sħabna tad-dar tal-Providenza. Inħeġġixkom ħafna biex insegwu l-programm, partikolarment il-jiem eżies ta' tridu tal-għid. Min m'għandux programm, isib il-programmi fuq il-mejda tal-offerti in-naħa ta' wara ħdejn il-bieb tal-Knisja. Il-lejla jkollna qudiesa waħda fil-5 u fis-6 tibda ħirġa l-proċessjoni tal-Passjoni. Ngħid grazzi lil ħafna benefatturi u volontiera li qegħdin jgħinu b'ħafna modi. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla l-missier ta' kull ħniena li bil-passjoni ta' ibnu ta'kom eżempju ta' mħabba, jagħtikom li taqdu lill-Alla u lill-bnedmin u tiksbu d-don kbir tal-barka tiegħu. Amen. Iwassalkom għal ħajja ta' dejjem lilkom li temnu li l-mewt ta' Kristu teħliskom mill-mewt ta' dejjem. Amen. Bħalma timxu fuq l-eżempju tal-umiltà ta' Kristu, hekk il-mulej jisaħibkom miegħu fil-qawmien għal ħajja. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. It-tfal joqorbu ħallu il-karusa hawnhekk prosit tassew
Kif qedtilkom minn ma ġabux, iġibu għada fil-5. Ħalli mbagħad ngħidilkom fl-Easter kemm inkunu ġbarna tfal tad-dar tal-Providenza. Bravi tassew, it-tfal mejjun minkom il-ġenitur.